Claudia Faniello bid-diska Breathlessly se tkun l-ambaxxatriċi Maltija fl-Ukrajna f'Mejju 2017. Faniello rnixxiela fid-dissident attiv tagħha biex tkun ir-rappreżentanta Maltija għall-Eurovision Song Contest dan wara li fl-aħħar snin resqet qrib b'diski bħal Pure u Caravaggio. Forsi l-akbar soddisfazzjon għal Faniello u li din is-sena rnexxiela tagħmilha blażla esklusiva tal-pubbliku bi kważi 5,000 vot. Id-diska ta' Claudia Faniello nkitbet minn ġeneral James Borch u b'mużika ta' Philip Vella u Sean Vella. Grazzi immens tal-li jemmentu fija, anzi, il-karriera kollha tiegħi dejjem jemmentu fija, mallum speċjalment, grazzi. Looking forward ħafna għalhekk li naħdem dastin kollha wara kollox biex forsi tasal dik il-ġurnata. Fil-kummenti tagħha r-rebbieħa qalet li d-diska Breathlessly tfisser ħafna għalija għaliex tqanqal bosta emozzjonijiet. U għalhekk li jatenniet li tixtieq li din id-diska tmiss in-nies kif misset lilha. Qed iż ħafna, qed iż għax tant il-ħobba d-diska, tanti magħmula għalija li jista' jkun qed nagħti gig normali li nagħmel ilha normali. Kienu 16 il-kantanti li waqt il-Malta Eurovision Song Contest għamlu setu biex ikunu huma li jirbħu dan il-konkors tant prestiġjuż. B'differenza minn snin oħra, ir-rebbieħa tal-Malta Song ġiet magħżula biss mit-televoting. Ċans ta' għażla waħda biss minn kull linja fis-saq jew mobile. Il-ftuħ tal-festival din is-sena kien wieħed uniku u differenti wkoll minn qatt qabel, fejn biex ikun infakkar it-tletin anniversarju mill-ewwel rappreżentant Malti għall-Eurovision, kantat medli bid-diski li rappreżentaw il-Malta fil-passat mill-finalisti kollha. Madwar 400 vot inqas minn Claudia Faniello klassifikat Janis Manjon b'diska l-blierika Maltija, Kewba. Biex fit-tliet post ikklassifika Kevin Borch bid-diska Follow.